miġbura mal-Apostli biex il-mulej jieqaf miegħu f'din il-missjoni ġdida li jogħġbu jafdalu. U kif Ġesu baqa' miexi magħhom fit-triq lejn Emmaus, hekk ukoll Don Anton lest jimxi mal-merħla fdata lilu b'imħabba u umiltà. Ejjew il-lejla nagħmlu tagħna l-kliem li Papa Franġisku qal lill-isfid ġodda u noffruh talba għall-Isqof Maħtur Don Anton. Papa Franġisku qal hekk: kun assis, bniedem kapaċi li tieħu ħsieb l-għelieqi ta' Alla, raj li timxi qabel, f'nofs u wara l-merħla. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna nagħtu bidu għal din il-velja. Nilqgħukom mill-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II fil-Belt Victoria Għawdex għal din il-velja ta' talb bitħejjija għal konsagrazzjoni episkopali ta' Don Anton Teuma bħala d-disa isqof ta' Djoċesi ta' Għawdex. ċelebrazzjoni li fija maqudin magħkom u intom magħna minn dan il-post li huwa tant għażiż għal Don Anton innifsu, se nkunu qegħdin nitolbu lill-Ispirtu Santu bħala Knisja waħda sabiex ibirek, jaqaddes u jikkonsagra lil dan is-saċerdot ħuna illi għada propju f'ċelebrazzjoni fir-rotunda ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija sejjer jiġi ikkonsagrat bħala ir-raj spiritwali ta' Djoċesi ta' Għawdex. Minħabba ċirkostanzi, din iċ-ċelebrazzjoni qed tinżamm bil-magħluq f'dan il-post fil-kappella tal-Istitut tal-Papa Giovanni Paolo II, imma biss bil-parteċipazzjoni ta' membri tal-komunità ta' Don Anton illi tiltaqa' biex tiċċelebra l-liturġija hawnhekk f'din il-komunità f'dan il-post illi ħafna ġinja fuq bħala iċ-ċentru ta' Kana, imma propjament illum iġor l-isem ta' l-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II, post li fih tant persuni jiġu sabiex jitolbu l-għajnuna fil-preparazzjoni għaż-żwieġ, imma wkoll fl-akkumpanjament li l-Knisja tagħmel lil dawk il-koppji miż-żewġa illi jippruvaw jgħixu il-vokazzjoni tagħhom bħala miż-żewġin insara. Don Anton għal dawn l-aħħar 10 snin mexxa dan l-istitut u kien ukoll id-delegat tal-Isqof Mario Grech għal familji u l-koppji. Kif tistgħu taraw grazzi għal kameras tagħna ta' CVC Media illi lejla qiegħda twaslilkom din ix-xandira diretta, il-proċessjoni tal-bidu, proċessjoni qasira sempliċi mmexxija mill-Isqof Monsignor Mario Grech telet fuq l-altar ta' din il-kappella fejn hemm il-kelma talla intronizzata. Imma forsi jiġbdu iktar l-attenzjoni tagħkom it-telespettaturi tagħna is-simboli jew l-insinji episkopali, ġifieri il-baklu, il-mitra u ċ-ċurkett illi għada l-Isqof konsagrant Monsignor Mario Grech se jlibbes, se jikkonsenja l-suċċessur tiegħu lir-raj il-ġdid tad-Djoċesi huma s-simboli tal-Ministeru Episkopali tiegħu u li se jkun issa ir-raj spiritwali il-ġdid. L-animazzjoni ta' din iċ-ċelebrazzjoni permezz tal-kant qiegħda ssir minn Mario Caruana illi jagħti ħafna servizz ukoll hawnhekk f'din il-kappella tal-Istitut għall-Familja Papa Giovanni Paolo II. Ejjew flimkien insara fil-Knisja Awċija, fil-Knisja Oħtna f'Malta, nitolbu mill-qalb lill-Ispirtu Santu sabiex jitfa' il-grazzja tiegħu fuq Don Anton. L-Ispirtu Santu, Amen. Alla tattama li jimliena b'kull ferħ u paċi fil-fidi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ikun magħkom il-koll. Aħna l-koll imsejħejn minn Alla biex inkunu dixxipli missjonarji billi nimxu fl-imkien bħala Knisja fit-triq li mexa qabilna s-Salvatur tagħna, il-Mulej Ġesu. Hija triq tal-iva l-ħajja u għall-imħabba. Hija l-iva fejn l-imħabba issir smieħ tal-kelma
sejn tal-ħobs u qaddi tal-foqra. Ejjew insejħu lill-Ispirtu Santu biex jagħtina l-grazzja li flimkien nimxu mal-isqof il-ġdejd fit-triq tal-Vanġelu. Nitolbu flimkien bis-Salm 119 u għal kull invokazzjoni inwieġbu flimkien ejja, ejja, Spirtu ta' mħabba. Ħenjin dawk li triqthom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-praċetti tiegħu li jfittxuh b'qalbhom kollha. Flimkien, ejja, ejja, Spirtu ta' mħabba. Huma ma jagħmlux ħażen, imma jimxu fit-triqat tal-mulej. Intajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħek fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Imbagħad ma jkollix għax nistħi la naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Ejja, Spirtu ta' mħabba. Nitolbu. Mulej Alla tagħna li rrid tmexxi il-poplu tiegħek bil-ministeru saċerdotali, għati lil Don Anton maħtur għal-ministeru episkopali li jippersevera fil-qadej tar-rida tiegħek u jimxi mal-poplu tiegħek sabiex fil-ħajja u l-missjoni pastorali tiegħu ifittex biss il-glorja tiegħek u s-salvazzjoni tal-bnedmejn bi Kristu Sidna. Amen. L-isqof u mallem tal-fidi. Fost id-diversi ministeri tal-isqof jispiċċa dak tax-xandir tal-kelma tal-Alla. Msejja biex ixandar il-kelma tal-Alla bil-fedeltà kollha għall-Maġisteru tal-Knisja. U jdawwal u jħares il-poplu nisrani mit-tarim qarrieq. Faqda mal-Papa u mal-Kolleġġ tal-Isfijiet, l-isqof u mallem awtentiku, imlibbes b'awtorità ta' Kristu għallim, kemm meta jgħallem individwalment, kif ukoll meta jkun flimkien ma' sfijiet oħra. Dan il-ministeru jitlob li l-isqof jimmedita l-kelma ta' Alla, jitmantna bija bħalli kieku ikel ħelu għasel u jiddetika ħajtu b'ġenerosità għax-xandir tagħha. Il-ministeru ta' mallem u fl-istess ħin ministeru ta' evangelizzazzjoni, jiġifieri li l-isqof mhux biss iwassal il-kelma ta' Alla li tal-merħla tiegħu, imma wkoll imur ifittex lil dawk li tbedu u wkoll lil dawk li mhumiex fil-merħla tiegħu. Ejjew flimkien nirriflettu fuq l-ewwel missjoni tal-isqof u nitolbu biex din il-missjoni tiegħu tħalli l-frott fil-qlub bil-bosta. Sejrin allura nisimgħu l-ewwel silta meħuda mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin, kapitlu 9, versi 16 sa 23. San Pawlu jitkellem dwar il-Ministeru tax-xandir tal-Vanġel. Qari mill-ewwel littra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Jekk jiena nxandar l-Evanġelju, m'għandix biex niftaħar. Jien obbligat nagħmel dan. Ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Jekk dan nagħmlu mir-rajja, ikolli dritt għal ħlas. Imma jekk nagħmlu għax obbligat, dan ifisser li qed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. X'inhu mena l-ħlas tiegħi? Li meta nxandar l-Evanġelju, nxandru b'xejn, bla ma nfittex id-dritt li jagħtini l-Evanġelju stess. Għaxat li jiena marbut ma' ħadd, jien għamilt li nnifsi il-sir ta' kulħadd biex nifraħ, biex nirbaħ lil ħafna. Mal-lut sirt ludi biex nirbaħ il-lut. Ma dawk li huma taħt il-liġi, qatt taħt il-liġi, jien li minix taħt il-liġi biex nirbaħ lil dawk li huma taħt il-liġi. Bla liġi ma dawk li huma mingħajra, mhux għax jien bla liġi ta' Alla, għax Kristu u l-liġi tiegħi
biex nirbaħ lil dawk li huma barra liġi. Sir dajjef mad-dajfin biex nirbaħ id-dajfin. Sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Nagħmel dan kollu minħabba l-Evanġelju biex ikolli sehem minnu. Il-kelma tal-mulej. Il-qari li qegħdin issegwu fuq l-screens tagħkom propju sabiex intom ukoll minn djarkom tistgħu tieħdu sem huwa moqri minn membri tal-komunità li tattendi hawnhekk illi għandha tant tal-qalba l-kelma talla. Don Anton wera tul il-Ministeru tiegħu sissa kemm hija priorità għalih kif hija l-Knisja kollha iċ-ċentralità tal-kelma talla fil-ħajja tal-Knisja. F'dawk id-dejn ħaddanni miegħek terħilix għadillin ma jistoqlix għaliex hemm barra hemm l-estalija bħal il-bub il-ġoħ kull ħażen dawn lija Nawilli jdejk mulej iġbidni ħamin iġi lejk niġi jdejk kull biżajn mulej xin int tħaddanni ma' ħaddejk ħaddanni miegħek terħilix għadillin ma jistoqlix għaliex hemm barra hemm l-estalija bħal il-bub il-ġoħ kull ħażen dawn mimlija nawilli jdejk mulej iġbidni ħamin iġi lejk niġi jdejk kull biżajn mulej xin int tħaddanni ma' ħaddejk irrid nintala fi mulej irrid nintala f'dawk idejk. San Grigorju l-Kbir illi kien kap tal-Knisja Kattolika, Papa fis-seklu 7, tagħna kitbiet mill-isbaħ ta' erf mill-aktaroli. Se nisimgħu silta propju mill-erf ta' dan il-Papa dwar il-missjoni tal-assis tal-Knisja fuq il-ktieb tal-Profeta Eżekiel tal-Papa San Grigorju l-Kbir. Bin il-bniedem jiena għedtek assis fuq id-dar ta' Iżrael. Meta l-mulej jibgħat il xi ħadd biex jipriedka, huwa jsejjaħlu assis. L-assis dejjem joqgħod fil-għoli biex jilmaħ mill-bogħod lil min ikun ġej. Kull min jitqiegħed assis tal-poplu u wkoll għandu joqgħod fl-għoli bl-eżempju ta' ħajtu biex jista' jkun ta' ġej tal-poplu billi jaħsiblu minn qabel għal meħtieġ. Kemm hu wiebes dal-kliem li bih qiegħed inniggas lili nnifsi? Għax jien ma nħaddimx il-sini kif jixraq meta nippriedka,
Anqas ma ngħix tant sewwa skont ma nippriedka. Ma niċħadx il-ħtija tiegħi. Ma nistax nagħlaq għajnejja l-bruda bin-nuqqas ta' ħsieb tiegħi. Jalla l-imħallef twalijeb jilqa' din l-istqarrija ta' ħtijieti u jaħfirli. Meta se jerġa' jinġabar moħħi biex jieqaf kollu kemm hu fuq il-predikazzjoni u ma jitlaqx il-Ministeru tax-Xandir tal-Kemma. Sikwit il-pożizzjoni tiegħi iġġalni noqgħod nitħaddet mas-sekulari u bekk xi darba nitlaq irridni ta' ilsieni. Għax jekk inżomm miebes u nrażżan lili nnifsi l-ħin kollu, naf li d-dajfin jibdew jaħarbuni u ma nressaqhomx qatt lejn dak li nkun nixtieq minnhom. Bekk sikwit jiġri li bis-sabar kollu noqgħod nismagħhom jgħidu ħafna kliem fix-xejn. U billi jiena nnifsi wkoll dajjef u xi ftit miġbur tal-kliem żejjed, malajr inkompli ma dak li jkun u naqbad nitkellem fuq dawk l-istess ħwejjeġ li għall-ewwel ikun qiegħed nismagħhom kontra qalbi. U fejn niddejjaq naqa' hemm jogħġobni noqgħod. Mela jien x'assis jien la minix fuq il-muntanja tal-Emin, imma għadni mixħud fil-wiet tal-ħila dajfa tiegħi. Imma dak li ħalaq u feda lill-bniedem, dak li għall-imħabba tiegħu anqas li l-nifsi ma naħfira meta nitkellem fuqu, jista' jagħtini l-grazzja biex nerfa' ħajti fil-għoli u nħoll il-sieni għal-ġid għalkemm ma jistħoqlix. Ir-raj li jirrifletti fuq id-djufijiet tiegħu stess u jitlob maħfra lil Alla, propju nitolbu wkoll maħfra għal ħtijiet tagħna, nuqqasijiet tagħna. Inresqu it-talb tagħna lil Alla l-Missier biex il-mulej ikompli jimla bil-ħeġġa għall-kelma tiegħu li nisqu fil-ġdejt fil-waqt li flimkien ngħidu ira il-poplu tiegħek mulej. Ira il-poplu tiegħek mulej. Kristu, inti jogħġbok qiegħed fil-Knisja tiegħek rajja għad-disejn għal eżempju tat-tiebu l-imħabba tiegħek. Ibqa' uri ħnina tiegħek magħna brajja bħalhom nitolbu. Ira il-poplu tiegħek mulej. Inti għadek taqdi l-uffiċċju tar-raj spiritwali permezz ta' dawk li tqiegħed f'ismek fuq il-meħla tiegħek. Żommna dejjem fit-triq it-tajba taħt il-ħarsien tal-mexxejja tagħna nitolbu. Ira il-poplu tiegħek mulej. Inti provdi bnedmin qaddisa biex jiraw il-merħla tiegħek bil-għaqal u bl-imħabba. Xerret id-doni tiegħek fuq ir-rajja spiritwali tagħna f'dawn il-gżejjer biex jarfu jqazzuna nitolbu. Ira il-poplu tiegħek mulej. Issa ċ-ċelebrant ser iberikna bl-Evanġelarju li hu l-għodda ewlenija tal-isqof biex iwassalna għand Kristu. Waqt li nirċievu l-barka imbaxxu rasna b'sens ta' rispett u ubidjanza fil-fidi lejn il-kelma ta' Alla fil-waqt li nagħmlu s-sinjal tas-salib. Hemm żewġ ġesti sbieħ u tassew sinifikattivi illi se naraw jitwettqu għada fil-konsagrazzjoni episkopali tal-isqof il-ġdid. Wieħed minnhom meta waqt it-talba konsagratorja żewġ diakni jqiegħdu l-Evanġelarju u l-ktieb tal-Vanġelu miftuħ fuq ras il-kandidat tal-ordinazzjoni. Imbagħad aktar tard meta l-isqof jagħti jikkonsenja l-isqof il-ġdid jkun għadu kemm ġie ordnat l-insigni episkopali, l-ewwel ħaġa li jagħtih f'idejh hija l-ktieb tal-Vanġelu. Proprju għaliex jekk hemm predikatur fil-knisja lokali li għandu d-dmir li jxandar il-kelma, dan huwa l-isqof. U mbagħad fil-ministeru tiegħu jipparteċipaw is-saċerdoti, id-djakni, il-katekisti u l-lajċi kollha impenjati sabiex iwasslu l-kelma. Għalhekk jew nitolbu li Dunanton tassew ikun xandar fidil tal-kelma talla u li aħna nkunu semmija b'qalb miftuħa illi mhux biss nagħtu widin għall-kelma imma ngħixuha fil-ħajja tagħna.
ġobkom noqogħdu bil-qiegħda. It-tieni missjoni tal-isqof u dak li jwassal lil persuni jafdatu lilu għand Kristu, li hu l-istess dosija. L-isqof mlibbes bil-milja tas-saċerdozju ta' Kristu u strument fidejn Alla biex iwassal il-grazzja divina lil membri l-oħra tal-Knisja. Minn dan wieħed jista' jafferma li l-ministeru tiegħu tiddependu f'ċertu sens il-ħajja spiritwali tal-poplu kollu ta' Alla fid-djoċesi tiegħu. Għalhekk l-isqof għandu jkabbar fih u fħutu l-insara ix-xewqa għal għarfien akbar ta' Alla li hu mħabba għax hu id-dispensatur prinċipali tal-ministeri divini. U meħtieġ għalhekk li l-isqof ikabbar fil-merħla l-ħajja tal-grazzja permezz taċ-ċelebrazzjoni u l-għajxiet tas-sakramenti. Ejjew, inħallu l-kelma ta' Alla u tal-Knisja iddawwalna f'dan ir-rigward. Is-silta li ġejja mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu l-Kolossin, kapitlu 3, hija eżortazzjoni qawwija tal-Apostlu missierna lil komunità nisranija sabiex tgħix il-valuri tal-ħajja nisranija. Nisimgħu. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ilbsu mela sentimenti ta' ħnina, tieba, umiltà, ħlewa u sabar. Stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru lil xulxin. Bħalma l-mulej ħafer lilkom hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli is-slim ta' Kristu jisaltan fi qlubkom, dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħajr lill-Alla. Ħalli il-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Għalmu bl-erf kollu u idbu l-xulxin b'salmi u innijiet u bana spiritwali. U bratt il-ħajr kantaw f'qalbkom innijiet lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu, għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu. U roddu ħajr lill-Alla l-missier permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Din il-ċelebrazzjoni liturġika tal-lejla jamżejna wkoll b'ħafna innijiet sbieħ, fost l-oħrajn innijiet mit-tradizzjoni ta' innijiet reliġjużi illi għandna f'Malta u f'Għawdex. Issa qegħdin nisimgħu jew se nibdew nisimgħu l-innu sabiħ ta' Dunkarm Sajla u Giuseppe Caruana, Tina l-ħlewwa tal-Ilsna tas-sema l-innu illi tfal xkejknin diġà jibdew ikantaw lill-qalb ta' Ġesu. Ejjew inqiedu lil Dun Anton fil-qalb tal-Imgħallem Divin. Nicht
Is-silta li se nisimgħu issa hija meħuda mill-kitbiet ta' isqof twajjeb ħafna, isqof illi kien imfaħħar għad-doċilità u l-ħlewa tiegħu San Franġisk de Sales, isqof ta' Ginevra fl-Iżvizzera, li fost l-oħrajn tagħna l-Filotea, l-introduzzjoni għal ħajja devota. Imma hawnhekk ikellimna propju Qarim it-talim fuq il-ħajja spiritwali tal-isqof. tal-isqof San Franġisk de Sales. Alla l-ħallieq u jsawwar il-ħlejjaq ried li kull siġra tagħti il-frott skont l-għamla tagħha. Hekk lill-insara li huma xtiel ħajja tal-Knisja tiegħu. Ried li kull wieħed u waħda minnhom jagħtu frott spiritwali skont il-kondizzjoni, l-istat u s-sejħa ta' kull wieħed. Ejdli int Filotea, jekk hux sewwa li l-isfijiet jgħixu ħajja mwarba mid-dinja bħal Kartużani. Jekk ir-reliġjuż għandu xikun bħal isfijiet, dejjem lest għal kull ħaġa li l-proxmu tinqalalu fil-bżonnijiet tiegħu. Ħajja spiritwali bħal din itaċċajt u ħadd ma jġerraħa u x'tassew. Għax il-ħajja spiritwali sakemm tkun sewwa mill-qalb ma teqret xejn, anzi, tagħmel kollox sħiħ u perfett. U jekk xi darba ta' bilħaq tkun ta' tfixkilu ħsara għas-sejħa u l-istat ta' dak li jkun, ma hemmx dubju li din ma tkun ħajja spiritwali xejn. Meta n-naħla ddur il-fjuri għall-għasel, ma teqridhomx u ma tagħmlilhomx liċken ħsara, imma tħallihom kif issibhom, friski u sħaħ u bla mittiefsa. Il-ħajja spiritwali vera tagħmel aħjar minn hekk, għax mhux talli ma tħassar ebda sejħa jew ħidma, imma anzi iżżejjinhom u tkatrilhom ġmielhom. Kull ħaġra prezzjuża tkun tal-liema lewn tkun, tiżbieħ u tleq iżjed jekk tqiegħda fejn jixirqilha. Hekk ukoll il-bniedem. Ikun min ikun, isir aktar joġob u perfett jekk iqabbad u jorbot tajjeb il-ħajja spiritwali mas-sejħa tiegħu. Għalhekk, inkunu fiex inkunu, il-koll imisna u nistgħu inħabirku għal ħajja perfetta. Smajna dak id-dialogu illi l-isqof San Franġisk de Sales jagħmel dwar il-ħajja spiritwali, verament erf kbir dwar il-Ministeru tal-isqof. L-raj il-kbir biex jimla ir-raj spiritwali tagħna bil-qudusija sabiex iwassal il-merħla afdata lilu lejn il-milja tal-qudusija. Għalhekk intennu flimkien mulej int waħdek għaddejs. Mulej int waħdek għaddejs. Int sejjaħtilna biex inkunu l-kol perfetti fl-imħabba. Għaddisna mulej Ġesu, nitolbu. Mulej int waħdek għaddejs. Int ġejt biex taqdi, mhux biex tkun moqdi. Għamilna għaddejja umli tiegħek u taħutna, mulej Ġesu, nitolbu. Mulej int waħdek għaddejs. Int id-dija tas-seb ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu. Għatina li naraw il-wiċċ glorifikat tiegħu, mulej Ġesu, nitolbu. Mulej int waħdek għaddejs. Issa ċ-ċelebrant ser jinċensa x-xbija tal-Madonna. L-inċens u sinjal tat-talb tagħna u tax-xewqa l-qtusija. Bħalma d-duħan tal-inċens jitla l-fuq, hekk ukoll nixxanqu aħna li t-talb tagħna jitla l-fuq lejn it-tront tal-ħniena ta' Alla. Il-Verġni Mbierka għandha post speċjali fil-qalb ta' kull saċerdot, iktar u iktar fil-qalb tal-isqof, ir-raj tal-Knisja lokali. U dan għallimulna wkoll Monsignor Mario Grek tul l-episkopat tiegħu l-imħabba kbira li werra lejn il-Madonna li tagħha jġorru wkoll l-isem is-Sena Marjana li kienet momentant sabiħ u ta' tiġdid fil-qima lejn Marija Santissima. Hawnhekk qed narawh jinċensa ixbija sabiħa tal-Madonna il-familja, il-Knisja, kif il-fatt tidher dik ixbija fidejja id-dar, il-Knisja, illi hija meqjuma f'din il-kappella li wkoll b'xi mod tqim lil Marija bħala sultana tagħha.
stupenda ta' Marija Aquilina Caruana elitna nitlu f'dan il-moment ta' tal-qudiem omna Marija, protettriċi wkoll tas-saċerdoti u l-isfijiet. It-tielet u l-aħħar missjoni tal-isqof dik ta' treġija. Jiġifieri li bħala raj fuq l-eżempju ta' Ġesu, ir-raj it-tajjeb, imexxi l-merħla. Jiġifieri d-djoċesi li l-Knisja qed tafdalu. L-isqof u fl-istess ħin ir-raj u l-missier tad-djoċesi. L-eżerċizzju ta' dan il-ministeru ta' missier u raj jinġabbar fil-Ministeru tal-Fardal. Jiġifieri li l-isqof għandu xhied dejjem il-fardal ma' qaddeh. L-isqof irid iżomm f'kull ħin quddiem għajneh l-eżempju tar-raj it-tajjeb li ġie mhux biex ikun moqdi, iżda biex jaqdi u jagħti ħajtu għan-nax tiegħu. L-isqof mibgħut f'isem Kristu bħala r-raj biex jieħu ħsieb parti mill-poplu li Alla fdalu flilu u fid-dmir li jira l-merħla tal-mulej. Jeduka lill-insara fidili jafdatu lilu bħala wlied maħbuba minn Kristu u jmexxi l-Knisja ta' Alla biex tikber fl-għaqda tal-Ispirtu Santu permezz tal-Ewkaristija. Ejjew inħallu l-kelma ta' Alla u t-tagħlim tal-Knisja idawluna f'din il-missjoni tal-isqof. Is-silta mill-Evanġelju ta' San Ġwan mill-ġrajja tal-aħħar ikla mad-dixxiepli li se nisimgħu issa żgur hija waħda mill-aktar għall-qalb Don Anton. Hija l-missjoni propju tar-raj li jkun ukoll għaddej tal-komunità. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier. U li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġawebbel lil Ġuda ta' Xmul l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu qam minn fuq il-mejda, neħħa il-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferraħ l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxiepli u jixxuttahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq xmum Pietru u dan qallu, int mulej taħsilli saqajja? Ġesu wieġbu, int għalissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru, ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. Wieġbu Ġesu, jekk ma naħsillekx saqajk, ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmum Pietru, mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu, min hu maħsul m'għandux għalfejn jinħasal kollu, ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u raġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom: tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Dan ir-rakkont kważi drammatiku illi nisimgħu fil-liturġija nar ħamis ix-xirka fil-għaxija l-Knisja semmaħulna propju nhar it-twaqqif tal-Ewkaristija biex tfakkarna kif San Ġwan irid juri li t-twaqqif tal-Ewkaristija seħħ tassew fil-qadi f'dawk il-ġesti. Dan huwa fil-fatt il-Vanġelu tas-seba' verbi. Ġesu illi jitbaxxa biex jaħsel riġlejn l-apostli u jħallilhom bħala l-ikbar wirt tal-imħabba tiegħu propju dan is-sinjal kbir tal-qadi
Minn dan jarafkom kulħadd li jintom dix-xibli tiegħi jekk tħobbu lil xulxin jekk issiru għaddejja ta' xulxin. Ekkum sejjaħ ukoll ikun ir-raj, mhux l-ikbar wieħed, mhux dak f'pożizzjoni ta' privileġġ, imma dak illi jaqdi lill-aħwa fil-Knisja. qed nibki bl-imħabba ta' żid il-fellej ħaxaq li minnek ninsab kol ħdija hemm ħaġa wisq akbar imħabbtek għalija mhuwiex il-btiegħi li qed nibki mulej qed nibki bl-imħabba ta' żid il-fellej ħaxaq li minnek ninsab kol ħdija hemm ħaġa wisq akbar imħabbtek għalija immissa nsibtek u nsejt il-passat mhux aktar ser tibqa' int abbandonat int baħġkom qed nitlef aktar mulej, aktar mulej, ma nimferet minnek fismi li ġej. Immissa nsibtek u nsejt il-passat mhux aktar se tibqa' int abbandonat int baħġkom qed nitlef aktar mulej, aktar mulej, ma nimferet minnek fismi li ġej. Aktar mulej, ma nimferet minnek aktar. Ser nerġgħu nisimgħu silta oħra mill-erf tal-Papa San Grigorju l-Kbir. Fost l-oħrajn għandu dik li tissejjaħ ir-regola pastorali jiġifieri tar-raj, miktuba propju bħala għajnuna lill-isfijiet fit-triġija tad-diċesijiet ta' San tagħhom. Grigorju l-Kbir Papa. Ir-raj għandu jaraf sew meta għandu jiskot u meta għandu jitkellem biex ma jgħidx ħwejjeġ li mhux suppost jgħid u ma jiskotx meta suppost jitkellem. Diskors mhux f'postu iwassal għall-iżball, hekk ukoll skiet mhux postu iħalli bniedem fi żball. Xi drabi jiġri li r-rajja ma jkunux sinċiri u ċari biżżejjed biex jidhru sbieħ u ma jurtawx in-nies. Mhux dejjem huma kapaċi li jgħidu liberament dak li hu ġustu sewwa, u għalkemm għandhom lil Kristu bħala mudell tal-verità, mhux dejjem jiraw jieħdu ħsieb il-merħla b'imħabba ta' rajja, iżda b'ħaxrik, mikrija, tant li mal-miġja tal-lupu jaħarbu billi jibqgħu sikta. Il-mulej ċanfarhom bil-kliem tal-profeta. Ir-rajja tal-poplu tiegħi, il-koll omja, ma jintebħu b'xejn, il-koll klib muti ma jistawx jimbħu. Jimteddu u joħolmu, ħsiebhom biex jorqdu. U l-mulej jikompli jilmenta, ma tlajtux fuq is-selħiet ta' swar, ma bnejtu ebda sur għal dar Iżrael biex iżżomm sħiħ fit-taqbida fjum il-mulej. Titla fuq is-swar ifisser titqabad kontra s-setanin ta' din id-dinja bil-libertà tal-kelma biex tiddefendi lil-merħla. Tirreżisti għat-taqbid fjum il-mulej ifisser tkun minn ta' quddiem biex tiddefendi l-imħabba u l-ġustizzja kontra l-ħażen. Għar-raj li jibża jgħid il-verità ma jkun jagħmel xejn ħlief jagħti daru lil-għadu permezz ta' skiet tiegħu. Iżda jekk jitqabad biex jiddefendi l-merħla, ikun qed jibni sur kontra l-edewwa għad-dar ta' Iżrael. U neċessarju li r-rajja tal-erwieħ ikollhom tassew kura
u hekk ma tintefix il-ħeġġa li jkunu qrib il-merħla u dejjem attenti li ma tkun jonqosha xejn. Għax meta l-interess propju jieħdu fidejh it-treġija tal-irwieħ, ħafna drabi wassal traskuraġni, telqa u laxkezza, tant li biex ma jdajjifx l-imħabba tal-merħla lejn il-persuna tiegħu, ir-raj jkun kapaċi jagħlaq għajnejh quddiem l-iżbalji, il-ħażen u d-dnub, flok jikkorreġihom u jwissihom. Iżda San Pawli fakkar lir-rajja biex joqogħdu attenti li ma jkunx ħsiebhom dejjem li jogħġbu lill-bnedmin, għax hekk ma jkunux tassew għaddejja ta' Kristu. San Pawli fakkarhom li x-xogħol tagħhom u li jwasslu lill-bniedem biex iħobb il-verità li hu Alla. San Grigorju wissi sabiex ir-rajja jkunu verament skont il-qalb tal-Alla, jikwota lill-profeta Eżekiel illi jikkritika lir-rajja li mhumiex awtentiċi u Alla nnifsu lest li jinżel u jieħodulhom posthom biex ikunu r-raj tal-poplu tiegħu. Lill-isqof il-ġdejd tad-djoċesi tagħna sabiex ikun tassew jixbaħ lil dan ir-raj is-sabiħ. Għat-talbiet inwieġbu flimkien kun mar-raj il-ġdejd tad-djoċesi tagħna mulej. Kun mar-raj il-ġdejd tad-djoċesi tagħna mulej. Għal Don Anton, sabiex mimli bid-daw tal-Ispirtu Santu ikun raj skont qalbek. Kun mar-raj il-ġdejd tad-djoċesi tagħna mulej. Għal kleru tad-djoċesi tagħna sabiex jikkolaboraw u jikkoperaw mal-isqof il-ġdejd fl-azzjonijiet pastorali li ju bħala raj jieħu. Kun mar-raj il-ġdejd tad-djoċesi tagħna mulej. Għal poplu tal-Alla ta' din id-djoċesi sabiex b'fedeltà u bidjenza jikkoperaw mal-isqof il-ġdejd fl-inizjattivi pastorali li flimkien mal-presbiteru d-djoċesa u jagħmel. Kun mar-raj il-ġdejd tad-djoċesi tagħna mulej. Issa ċelebrant ser birek l-insinji jew is-simboli episkopali, ġifier il-baklu, iċ-ċurkett u l-mitra. Iċ-ċurkett hu sinjal ta' żwieġ tifin u jirrappreżenta s-siġil tal-fidi u laqta ta' mħabba tal-isqof mal-Knisja tiegħu imxabħa magħrusa. Il-mitra hi sinjal tal-libsa li Alla jxitt fuq dawk li għażel u tirrappreżenta l-tusija li bi għandu jkun imlibbes l-isqof biex ikun jista' jqaddes il-poplu ta' Alla. Il-baklu hu sinjar tal-ħatar ta' Alla u jirrappreżenta l-uffiċċju ta' raj li għandu l-isqof bħala mexxej tal-insara fid-djoċesi tiegħu. Smajna hemmhekk l-ispjega interessanti ta' tifsira liturġika ta' dawn it-tliet simboli jew insinji episkopali illi se jiġu imbirka issa jissu il-ċelebrazzjoni ta' għada tal-konsagrazzjoni episkopali tiftaħ diġà l-lejla f'dan il-mument ta' talb bit-tberik ta' dawn it-tliet insinji ta' treġija spiritwali ta' djoċesi kif ukoll aktar tard f'din il-velja l-istqarrija tal-fidi u l-ġurament tal-fedeltà tal-isqof maħtur Don Anton Tewma. Nifmu li dawn it-tliet insinji jew simboli, iċ-ċurkett, il-mitra u l-baklu mhumiex sempliċement dekorazzjoni, imma għandhom tifsira qawwija li l-Knisja wirtet fil-tradizzjoni liturġika tagħha matul is-sekli uħud minnhom diġà kienu jeżistu fit-tradizzjonijiet reliġjużi bikrija imma l-Knisja tagħthom il-valur teoloġiku li għandhom illum. B'mod partikolari fuq l-iskins tagħkom żgur li nnotajtu is-sempliċità tal-baklu tal-injam li verament jiġbaħ il-dak taraj li imexxi il-merħla tiegħu kif inhu tassew l-isqof. U ċ-ċurkett li huwa simbolu daqshekk sabiħ tal-erusija tar-raj tal-isqof mad-djoċesi tiegħu. Jakkumpanjaw il-Don Anton u l-isqof Monsignor Mario Grek f'din iċ-ċelebrazzjoni qegħdin taraw ukoll il-żewġ saċerdoti Dun Giovan Kurmi li huwa delegat tal-isqof għad-Djakonija u Dun Nazju Borċ, l-arċipit tal-parroċċja tal-Qala
illi huwa wkoll id-delegat tal-isqof għall-liturġija u jiġu wkoll kuġin ta' l-isqof il-ġdid li se jkollna Don Anton Tewma. F'dan il-moment ukoll tneħħa l-Evanġelarju minn fuq l-altar sabiex issa dal-waqt nagħtu bidu għal mument Ewkaristiku fejn se nagħtu qima lil Ġesu Ewkaristija ċ-ċentru tal-fidi tagħna. Ejjew issa anki intom li tinsabu ma' qudimana permezz tal-mezzi soċjali u permezz tat-televiżjoni u tar-radju inaqdu magħna għal dan il-mument ta' qima lil Ġesu Ewkaristija illi bħalissa qiegħed jinħareġ mit-tabernaklu sabiex jitqiegħed fl-isfera fl-ostensorju għal qima tagħna lkoll. Nitolbuh tassew mill-qalb għal ħuna Don Anton, nerfgħu għajnejna għax ġej Ġesu l-Mulej biex iżur ukoll id-djar u l-familji tagħna. Kemm nixtieq li ninvistak o Ġesu sagramentat f'kull artal tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli tritint fis-sema u fl-art. Kemm nixtieq li qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli tritint fis-sema u fl-art. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek jien nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli tritint fis-sema u fl-art. Mill-imqaddis tabernaklu o Ġesu għatla tinsieni fidi u tama kattar fija bin-nar tal-imħabba mlieni. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli tritint fis-sema u fl-art. O Ġesu fuq ħsibijieti fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi xereddel mod li tibqa' dejjem miegħi.
Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatik kull trid int fis-sema u fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Talba tal-vista lil Ġesu sagramentat miktuba mis-saċerdot Awċi Monsignor Alwis Vella li ħallinna bħala verament teżor kejken ta' mħabba lil Ġesu Ewkaristija min jaf kemm Maltin u Awċin itennu din il-vista tant drabi matul il-ġimgħa forsi anke kuljum. Hija waħda mit-talbiet sbieħ li għandna fil-lingwa tagħna propju b'tema Ewkaristika. F'dan il-moment ta' skiet ejjew nirrikmandaw lilek Mulej Ġesu il-daw kollha li jinsabu maqudin magħna f'din ix-xandira, speċjalment il-morda, l-anzjani, dawk li huma mbedin minna l-emigranti. Niftakru anke fil-missjonarji tagħna naf li hemm min qed isegwina wkoll lil hemm minn xtutna u ngħidulhom illi jinsabu magħna knisja waħda f'dan il-mument storiku għad-Djoċesi ta' Għawdex. U nsellmu fl-aħħar nett lit-telespettaturi ta' l-istazzjon Xejk dawk li qed isegwuna permezz tal-portal tal-aħbarijiet Newsbook kif ukoll dawk is-semmija ta' radijiet komunitarji illi jinsabu magħna wkoll f'dan il-mument. Xillejk jien inħares narak tbissilni bħal donnu trittejni f'did-dinja tal-lum dal-ġen kull fejn tħares jien miegħek se nkun x'għamiltlek ja Sidi x'għamiltlek ja Sidi biex ħabbejtni daqshekk biex b'mewta dan tarxa tasal semmek xrajt fija li oġbok jien wieħed minn dawk li fil-ħin tal-prova jabbandunawk kemm drabi nwedek Mulej u nerġa' l-kont u b'qalbi jimnikta indullejk fil-pront ma xtaf li jindajf ħallejt xrara ċkejkna ta' tam li tixel għallej ġaqal bil-imsejk ma xtaf li jindajf ħallejt xrara ċkejkna ta' tam tixel għaldej ċaqal bil-imsejk Issa l-Isqof Maħtur Mons Anton Tewma jagħmel stqarrija ta' fidi u jieħu ġurament ta' fedeltà lejn il-Knisja quddiem l-Eċċellenza tiegħu Mons Mario Grek, Amministratur Apostoliku għal Għawdex u Prosegretarju tas-Sinodu tal-Isfijiet. U għal-moment illi fih l-Isqof Maħtur se jistqar il-fidi tiegħu li għal-fidi tal-Knisja. U dan huwa moment ieħor simboliku u sinifikattiv illi it-komplija tiegħu tkun għada il-konsagrazzjoni episkopali tiegħu. U dan qed jagħmlu quddiem Ġesu Ewkaristija. Jiena Don Anton Tewma, Maħtur Isqof ta' Għawdex,
Inwiet li nkun dejjem fidejl u obbedjenti għall Knisja Apostolika Rumana u għall Papa, suċċessur ta' San Pietru u Vigarju ta' Kristu u għas-suċċessuri leġittimi tiegħu. U mhux biss nittrattawhom bl-ikbar ġieħ imma wkoll sa fejn nista' nieħu ħsieb li lilhom jingħata r-rispett dovut u naħdem biex ma ssirilhom l-ebda tip ta' offiża. Se nara li jiġu promossi u imħarsa id-drittijiet tal-awtorità tal-Isqof ta' Ruma, kif ukoll il-prerogattivi ta' dawk li jirrappreżentaw. Se nirreferi b'sinċerità li l-Isqof ta' Ruma kull attentat għad-drittijiet u l-awtorità tiegħu jiġu minn fejn jiġu. Se nagħmel ħilti kollha biex inwettaq bir-reqqa skont l-ispirtu u l-ittra il-ħidmiet apostoliċi mogħtija lili li nagħllem, inqaddes u immexxi f'komunjoni ġerarkika mal-Vigarju ta' Kristu u l-membri tal-kulleġġ tal-isfijiet. Se noqgħod attent li nżomm sħiħ u pur id-depożitu tal-fidi u ngħaddih b'mod awtentiku li nilqa' bħal aħwa lil dawk li tbedu mill-fidi u li nagħmel kull mezz biex jerġgħu lura għall-milja tal-verità Kattolika. Inwiet li nwieġeb u nieħu sehem sakemm mhux miżmum minn xi impediment jekk niġi msejjaħ għal konċilju jew laqgħat kolleġjali oħra tal-isqfijiet. Se namministra bir-reqqa skont in-normi kanoniċi il-beni fi proprjetà tal-Knisja li ilha affidata. Filwaqt li noqgħod attent li ma ssirilhomx ħsara jew jintilfu. Se nagħmel tiegħi id-dispożizzjonijiet tal-Konċilju Vatikan it-Tieni u dikriti kanoniċi oħra li jirregolaw it-twaqqif u l-ħidma tal-konferenzi episkopali, kif ukoll tal-Kunsill Presbiterali u l-Kunsill Pastorali. U se nġib il-qudiem il-ħidmiet mogħtija lilhom. Fl-aħħar nett, fi żmien stabbilit, se nwettaq personalment jew permezz ta' oħrajn kif imniedi mid-dritt kanoniku iżjara ad limina apostolorum biex nagħti kont tal-uffiċċju pastorali tiegħi u narraf bil-fedeltà kollha dwar il-qagħda tal-kleru u l-poplu li jafdat. Barra minn hekk se nilqa' bir-rispett dak kollu li se jiġi ordnat lili u se nwettqu bl-akbar impenn. Hekk Alla jgħinni u dan l-Evanġelju ta' Alla. Illum il-ħamis 20 ta' Wissu 2020 tifkira ta' San Bernard Abbati u Dottur tal-Knisja. Smajna ħafna klim tekniku, imma din hija l-forma kanonika li titlob il-Knisja mill-kandidat qabel jersaq għall-ordinazzjoni tiegħu. Xi ħaġa simili isseħħ ukoll qabel l-ordinazzjoni presbiterali meta id-djakni jagħmlu l-weda tagħhom. U qabel l-ordinazzjoni djakonali meta l-kandidati għal dik l-ordinazzjoni jagħmlu l-weda taċ-ċelibat. U huwa sinifikattiv ħafna kif qed naraw bħalissa illi l-kandidat għall-ordinazzjoni episkopali jiffirma dan il-ġurament ta' fedeltà tiegħu lejn il-Knisja fil-preżenza ta' Monsignor Isqof Mario Grech illi issa għandu pożizzjoni jekk importanti wkoll qrib tal-Papa Franġisku propju fuq l-altar tal-Ewkaristija. Huwa Ġesu Ewkaristija l-ewwel xut ta' din il-firma illi qiegħed ipoġġi fuq il-karta Dun Anton li għadha jkun l-isqof id-disa isqof ta' Għawdex. U dan kollu wkoll fil-preżenza tal-Knisja. Mhux dik preżenti hawnhekk, il-komunità ċkejkna preżenti fil-kappella tal-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II, imma tagħkom kollha li qegħdin issegwu għaliex il-Knisja hija kull fejn tnejn jew tlieta jiltaqgħu f'isem il-Mulej Ġesu. Nitolbu u insieħbu dan l-impenn
ta' Don Anton bit-talb tagħna. Kif ħankomplu nakkumpanjaw nistedinkom anki permezz tas-sawm matul is-sigħat li ġejjin sal-ordinazzjoni. Jiena, Don Anton Tewma, nemmen fidi ferma dak kollu u kull ħaġa li hemm fil-kredu. Jiġifieri, jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Nemmen ukoll fidi ferma kull ma hemm fl-Iskrittura u fit-tradizzjoni u li l-Knisja kemm b'mod solenni u kemm bil-mod ordinarju u universali tal-Maġisteru ix-xandar bħala veritajiet li għandna nemmnu għax rivelati minn Alla. Inħaddan ukoll bil-qawwa kollha dak kollu u kull ħaġa dwar dottrina tal-fidi u tal-morali li l-Knisja tiddikjara b'mod definittiv. Barra dan, inħaddan bl-ubbidjenza u b'dak ir-rispett reliġjuż tar-rieda u tal-fema tiegħi dak kollu li jiddikjaraw kemm il-Papa u kemm il-kulleġġ tal-isqfijiet meta jkunu jeżerċitaw il-Maġisteru awtentiku tagħhom ukoll meta m'għandhomx ħsieb jiddikjaraw dan b'mod definittiv. Amen. Il-kredu, l-ewwel kelma li tfisser jiena nemmen u li aħna nistqarru nartaħattu fil-festi fil-Quddisa jaf l-eruq tiegħu fil-ewwel konċilju ta' Niċea fis-sena 325 u mbagħad kompla jiġi żviluppat f'Kostantinopli il-kredu ta' sena 381. Pratikament jiġbor fih il-kontenut l-aktar importanti tal-fidi tagħna
dak li aħna nemnu bħala nsara, dak li jiddefinina bħala membri tal-Knisja ta' Ġesu Kristu. Forsi tista' tidher ħaġa superfiċjali imma hija tassew profonda dan li għadu kemm għamel Dun Anton issa li stqar il-fidi tal-Knisja għaliex ir-raj huwa dak li għandu il-missjoni u d-dmir illi jissalvagwardja li jħares din il-fidi anki mill-periklu tal-erezija illi sfortunatament mhuwiex nieqes lanqas fi żmienna. Issa il-miġemaw preżenti se tpoġġi bil-qiegħda sabiex nisimgħu ir-riflessjoni, il-messaġġ illi se jagħtina Monsinjur Isqof Mario Grek, Amministratur Apostoliku għal-Għawdex. Dun Anton, naħseb il-lejla mnejn li rasek daqs kemedna x'inhuma ir-responsabiltajiet li għandek bħala Isqof. Ħallini nżidlek oħra, anke frott l-esperjenza tiegħi. Il-lejla fost il-ġesti li għamilna morna qudiem iġbija tal-Madonna u tlabnija. Tlabnija hekk immaġinajt jien b'dik id-dar l-għandi f'idejja, hekk immaġinajt il-Knisja f'Għawdex li ħatkun f'idejk. U tlabnija għalejk. U taf x'ispiratni biex il-lejla, u dannu il-plas li ħanżidlek. Il-lejla mhux biss ngħidulek li inti trid tkun missierna. Imma ħalli l-Madonna wkoll tispirak biex tkun tagħna. Jiena milu smajtuk tgħid illi tiftakar id-diskors sbieħ li kien ikollok ma' missierek. Wallu naħseb illi anke dik il-memorja tgħinek biex tkabbar il-qalb paterna tiegħek. U ummok hawn. Jien konvint illi anke ummok tgħinek ħalli twassa qalbek u jkollok din il-qalb materna. Jien tallimt illi il-poplu Talla ma jrejġ professuri, ma jrejġ espertej fl-organizzazzjoni, imma jrejt missier u Nerġa' ngħid li inti missier ednijielek, imma dan nixtieqek tkabbar fejk is-sens matern. Fi prinċipji tat-teoloġija minna ngħid change date. Jidher li von Baldassar, teologu ta' importanza, jgħid li aħna barra li għandna il-prinċipju Petrejn, għandna wkoll il-prinċipju Marjan. Ma nistgħux nifirduhom minn xulxejn. Il-prinċipju Petrejn xi fisser? Dak li prattikament il-ġurament l-għaddik kif ħadd issa. Jiġifieri li inti tħares l-istituzzjoni, inti tieħu ħsieb l-organizzazzjoni, inti tassigura li id-dumma taslilna. Imma l-prinċipju Marjan, jew aħjar prinċipju Giovanneo, mhux hekk. X'inhu li inti ħabib tiegħi tħalli l-Madonna mhux biss twensek bħala imma kif għedlek tgħinek ħalli jkollok qalb ta' U l-qalb tal-om għandha ħafna affarijiet, ħafna kwalitajiet. Waħda mill-kwalitajiet li għandha l-Madonna hi li għandha widnejja kbar għax jisemew. Tisma' il-kelma għaw preżenti fostna fl-Ewkaristija, imma tisma' wkoll il-karba tal-umanità, il-karba
tagħna. U din smajtek it-tennija f'dawn il-ġimgħat li għaddew, illi inti tixtieq tisma'. Jalla dal-eżerċizzju tas-smieħ, dal-eżerċizzju fejn inti tkompli allura twassaq il-qalb tal-lum u taf x'inhu l-qalb tal-lum. Darba kont inqarar f'parruċċa, tgħaddi minn Exisuf. U ġetom għalt li Dum Marju għalt li il-qalb tal-lum taf x'inha jitla x'inha. Għalt li id-delew tal-wiet x'in jasal biex jispiċċa. Jien ma fimtiex. Għalt li x'in il-wiet jasal biex jispiċċa, l-ilma ma jibqax nieżel bil-qawwa. U allura dak l-imbarazz kollu li jkun iġur x'in jasal ħdejn fit-tar fid-delew l-imbarazz jieqaf. Għalt li dik il-qalb tal-lum tiġbor fija dan l-imbarazz u tibqa' tħobb. Allura għażejs ħija fis-saċerdozju, fl-episkopat, il-lejla dalli nitlob għalejk. Illi tkun missier tagħna, imma jalla l-Madonna tkompli tieħu ħsiebek. Ġimgħa ilu għamilt dak l-affidament u x'hekk f'riġlejn il-Madonna tagħna, il-Madonna ta' Pino. Imma mhux biss tieħu ħsiebek, imma lilna ddewwaqna il-maternità tagħha permezz tiegħek. Jiena nispiċċaw f'Santa Marija għamilt riflessjonijiet il-bniedem jeħtieġlu mhux biss l-intelligenza razzjonali, intellettwali, imma l-intelligenza affettiva. U minn dawn il-bambejn żejnek bihom poplu Talla nitolbu għall-isqof tagħna biex il-mulej ikkattarlu dawn id-duni għal-qadej mhux biss tal-Knisja imma ta' ġensna. Amen. Kemtejn tas-sew ta' missier illi qed iħalli l-wir ta' Knisja sħiħa lis-suċċessur tiegħu diġà issa sejjaħlu ħija fl-Episkopat donantom minn għada jidħol jagħmel parti mill-Kulleġġ Apostoliku grazzi għal suċċessjoni apostolika bit-tqejjed tal-idejn u bid-dilka biż-żejt tal-Griżma. Reġa' semma Monsignor Mario Grech lill-Madonna u rrakkomandah b'mod partikolari lill-omna l-imqazza Marija ta' Pino illi aħna l-Maltin u l-Awċin inqimuha b'għoża daqshekk speċjali. Aħna ċerti li bħal-isfijiet ta' qablu donanton tewma se jkun ukoll isqof Marjan, isqof illi ikabbar il-qima d-devozzjoni tal-poplu Nisrani f'din il-gżira lejn omna Marija, b'mod partikolari fil-manifestazzjoni tagħha fil-Kappella ta' Pino. Il-post fejn saftit żminilu kellha sseħħ ukoll l-ordinazzjoni tiegħu wara li mbagħad minħabba ċ-ċirkustanzi u l-miżuri marbuta mal-pandemija COVID-19 kellha titħarrek għal aktar kmieni fil-fatt tal-għada 21 ta' Awwissu festa ta' San Piju 10 fir-rotunda arċipretali ta' San Ġwan Battista ix-Xewkija. U issa aħna noqorbu l-intmiem din iċ-ċelebrazzjoni u din ix-xandira diretta mill-Istitut tal-Familja Ġwani Pawlu Tieni għal-Velja ta' Talb li tħejja l-konsagrazzjoni episkopali ta' Don Anton Tewma ejjew nirċievu il-barka sagramentali.
Mulej Ġesu, aħna nadurawk, nemnu li inti hawn preżenti fostna. U nixtiequ li l-lejla nitolbu barka speċjali fuq l-isqof tagħna Anton. B'dan il-mument li fih sejjaħtlu biex tafdalu il-kura pastorali tal-poplu tagħna. Nitolbok tifrex il-barka tiegħek fuq il-Knisja tagħna. Ħalli tkun il-grazzja tiegħek illi lilna l-kull tagħmilna merħla waħda taħt raj wieħed. Nirċivu issa il-barka ta' Ġesu Ewkaristija, din il-barka li tinfet il-ħitan kollha, tinfet il-frontieri, taqbes il-frontieri kollha, m'hemmx limitu għall-imħabba ta' Ġesu, u l-lejla Ġesu jixtieq jidħol fid-dar tiegħek. Aziz, aziza, telespettatur, telespettatriċi, semmija, morda, anzjani, anki intom li tinsabu mbedin mill-Knisja. Ġesu illum jixtieq jgħidlek kelma ta' mħabba, jixtieq jgħidlek li jħobbok. U din l-imħabba Ġesu illum qed jurija fid-don ta' raj ġdid għall-Knisja f'Għawdex. Huwa Ġesu innifsu, ir-raj il-kbir, ir-raj is-sabiħ, illi din l-imħabba tiegħu tant kbira, tant laqas id-dinja kollha ma tesaħħa, illi u ħallija tgħaddi permezz tal-istrumenti dgħajfa u foqra li huma aħna. Mulej Ġesu, birek dir-raj il-ġdid tad-djoċesi tagħna, l-isqof Anton Tewma. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem qaddis tiegħu, birek Ġesu Kristu, veru Alla, veru bniedem, birek l-isem ta' Ġesu, birek għall-qalb imqazza tiegħu, birek id-dem għażiż tiegħu, birek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjes tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija, Virgin Woman, birek San Giuseppe, Parus, kastismu tagħha, birek Alla fl-Anġeli u l-qaddisejn kollha tiegħu. Waqt li din iċ-ċelebrazzjoni tersaq lejn il-konklużjoni tagħha u Ġesu Ewkaristija jerġa' jitqiegħed lura fit-tabernaklu, Mario Caruana, illi kien qed janima din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla bil-kant, se jagħtina l-aħħar innu sabiħ, innu li jfakkarna fil-ġublew il-kbir tas-sena 2000 imsejjaħ mill-Papa Giovanni Paolo II. Fil-fatwa innu li nassoċjaw ħafna ma' dan il-Papa u ma' xena ta' tant żgħażagħ, miljuni miġbura fil-Belt Eterna madwar ir-raj tal-Knisja Universali għal ġublew imma wkoll għal jum dinji taż-żgħażagħ li kien inżamm fis-sena 2000. Jesus Christ, you are my life. U Ġesu tassew il-ħajja tagħna, il-ħajja tal-Knisja. U aħna nixtiequ li dan ir-raj u nitolbu li dan ir-raj il-ġdid Don Anton Tewma ikompli waslilna din il-ħajja ta' Ġesu, il-ħajja bil-kotra. Aħna issa se nagħtukom appuntament għal għada il-ġimgħa 21 ta' Awwissu fejn TVM2 u stazzjoni oħrajn li ħajkunu maqudin miegħu sejrin ixandru il-konsagrazzjoni episkopali ta' Don Anton Tewma minn idejn l-Isqof Monsignor Mario Grek fir-rotunda arċipretali tax-Xewkija. Kif stedinkom aktar kmieni ejjew ninaqdu fit-talb matul anki dan il-lejl u l-issijat ta' għada sabiex nitolbu għal-ħuna Don Anton. Minnaħa tiegħi jiena Francesco Piottart flimkien mat-tim kollu ta' CVC Media ma tfadalli xejn li nirringrazzjakom illi kontu maquda magħna f'dan il-mument kienx kien il-mezz illi permezz tiegħu kontu qed tissegwu u nixtieqilkom minn qalbi il-lejl it-tajjeb.